Wara li kienet Rosien Kutajr irriżenjat minn jedda mill-Grupp Parlamentari Laburista, Robert Abela baqa' ma weġibx għaliex ma kienx hu li keċċija u għaliex ma ħax azzjoni wara li kienu żvelati ċets bejna u bejn l-imprenditur Jorgen Fenech bil-Prim Ministru jibqa' jaħrab dawn id-domandi. Għalfejn ma kontx inti li keċċejta Rosien Kutajr? Naħseb il-pożizzjoni tiegħi ma' Rosien Kutajr ilha magħrufa numru ta' ġranet illum ħadet dik id-deċiżjoni li kienet. Kont dajja fid-deċiżjoni tiegħek Prim Ministru dert bla saħħa, għalfejn ma keċċejtix inti danna ġimgħatej aħna sewwa war ġimgħatej ma smani kważi xejn minn għandek fuqha, anzi qed li diġà ħallset prezz għall-aġir tagħha u ma keċċejtix inti. Tabella tindirizza mhux il-Bernard Grek ta' kienet tkun aktar propizja. M'għandux x'jaqsam Prim Ministru taħrab biex mill-mistoqsija. Prim Ministru xiex ma kontx inti, nixtieqek tweġibna x'ma weġibniex. Fit-tmiem il-laqgħa tal-Eżekuttiv Laburista Robert Abela reġa' konferma li f'din il-laqgħa il-Labor ma ħa ebda deċiżjoni fil-konfront tad-deputat Rosien Kutajr. Saret il-laqgħa illi nżammet illum stess, jiġifieri laqgħa konġunta bejn il-grupp parlamentari u l-Eżekuttiv, naturalment ma kien hemm il-ħtieġa ta' ebda forma ta' deċiżjoni għaliex kien hemm ir-riżenja volontarja min-naħa ta' Rosien Kutajr. Bil-Prim Ministru jgħid li dak li ġara skontu jolli l-istandards tal-politika. Deċiżjoni li ttieħdet illum turi u tella l-istandards tal-integrità li huma mistennija fil-ħajja pubblika tarġoħra l fuq. Mistoqsi għal darba darbtejn jekk hux qed jinvestiga min huma l-persuni li tħanżru kif kien mistenni Robert Abela baqa' ma weġeb xejn. Investigajtu min qed titħanżer Prim Ministru. Prim Ministru fallejt milli tkun dixxiplinat fil-konfront Rosien Kutajr. Investigajtu nerġa' ngħidli min qed titħanżer. Ġajna skit totali minn ħatijek, investigajt min qed titħanżer għal xiex ma ħadx passi, mhix qed tibża'. Fl-email tagħha ta' riżenja Kutajr qalet li issa se tkun qed tieħu aktar ħin biex tieħu ħsieb saħħitha u l-familja ġdida tagħha filwaqt li timra iżjed fuq livell professjonali. Qalet ukoll irriżenjat biswit il-qalb. Mistoqsi mill-ġurnalisti preżenti quddiem il-kwartieri tal-Labor, Robert Abela eskluda l-possibilità li Rosien Kutajr terġa' tikkontesta bħala kandidat fisem il-Partit Laburista. Interessanti l-fatt li fuq barra taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kien hemm preżenti il-midja kollha jistennew li Robert Abela minn barra l-ġurnalisti tal-PBS.